Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fi ħdan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bogħod mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti ġajf taħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti kmandajtna rraslu l-ġisem biex infejqu r-ruħ, ħatina l-qawwa li nitbedu minn kull dnub biex minn qalbna jseħħilna nħarsu l-kmandamenti li fit-tieba tiegħek oġbok tatina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Nitolbok Sidi, Alla l-kbir u tal-biża' li jżomm il-patt ma' dawk li jħobbuh u jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Aħna dnibna, ġibna ruħna ħażin, għamilna d-deni, omna kontra tiegħek, dbedna mill-kmandamenti u l-ġudizzji tiegħek. Ma smajniex mill-qaddeja tiegħek il-profeti li fismek kellmu lis-slaten u lill-kapijiet tagħna, lill-missirijietna u lill-poplu tal-art. Il-ġustizzja u sit hi min-naħa tiegħek. Iżda min-naħa tagħna kif aħna llum, aħna għandna l-misħija ta' wiċċna, ta' wiċċ kull bniedem ta' Ġuda, ta' wiċċ kull min joqgħod Ġerusalemm, ta' wiċċ kulħadd f'Iżrael, sew dawk li huma umana u sew dawk li huma mbeda fl-artijiet li fihom inti tturruf ngħidhom minħabba l-qerq tagħhom kontrik. Għajpa l-wiċċna mulej, għal-wiċċ is-slaten u l-kapijiet tagħna, għal-wiċċ missirijietna li dnibna kontrik. Minant Alla sidna il-ħniena u l-maħfra, għax aħna qomna kontrih, u ma tajniex biden għal-mulejt Alla tagħna meta sejħilna biex nimxu skont il-liġijiet li hu qegħdilna qudiemna permezz tal-qaddejja tiegħu il-profeti. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Sam responsorjali. Mulej timxiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Flimkien, mulej timxiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Tiftakrilniex il-ħtijiet tal-imoddi fit-texejja u l-qana biħnintek għax ninsabu mifnija għall-aħħar.
flimkien mulej timxiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Ejna o Alla Salvatur tagħna, fġieħ is-sebħ tal-isem tiegħek, eħlisna u ħfrilna dnubietna minħabba l-isem tiegħek. Flimkien mulej timxiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Ħajasal quddiemek il-fiq li mjassrin fil-kobor ta' qawwietek, salfa l dawk li huma għall-mewt. Flimkien mulej timxiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. U aħna il-poplu tiegħek u l-merħla tal-mera tiegħek, niżżuk ħajra l dejjem, minn żmien għal żmien inxandru tifħirek. Flimkien mulej timxiex magħna skont ma ħaqhom ħtijietna. Il-klim tiegħek mulej huwa spirtu u ħajja, inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu il-maħfra. Għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb marsus meżżes sewwa mburġati għedulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Minant Alla Sidna, il-ħniena u l-maħfra. Danu li smajna illum fl-ewwel qari mill-profeta Daniel, dik it-talba ta' maħfra lil Alla, u nafu kemm tassew il-ħniena u l-maħfra jiġu minnu. Ma fl-Evanġelju Ġesu jgħidilna ħaġa brabta mal-ħniena u l-maħfra tal-Alla. Jgħidilna ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Irid li aħna wkoll inkunu ta' qalb ħanina, mimlija imħabba, kompassjoni u maħfra modrija l-oħrajn. Għax b'dan mod inkunu nixfu tassew il-missier. U fl-Evanġelju jsemmi b'mod prattiku ħafna kif inkunu tassew mimlija ħniena. Jgħid tiġġudikawx, tikkundannawx. U jgħid kemm importanti li aħna kemm f'moħħna u aktar mbagħad bi kliemna jew b'dak li nikdbu ma niġġudikawx lin-nies u ma nikkundannawhomx. Raġuni il għaliex u Alla li jaraf il-bniedem tas-sew, il-profondità tal-moħħ u tal-qalb, u Alla li jaf tassew ir-realtà tal-bniedem. U hu li jaf l-istorja tal-bniedem minn xi xadda, minn xi xaddej. U hu li jista' jagħmel ġudizzju, mhux aħna. Aħna ħafna drabi naraw il-faċċata, jew naraw ftit iktar imma ma narawx ir-realtà kollha li tista' allura tgħinna biex nagħmlu verament ġudizzju kif jagħmlu Alla. U għalhekk Alla qed jgħidilna ħalluh f'idejja il-ġudizzju, mhux intom. Għamlilna pjaċir meta qal li aħna m'għandniex niġġudikaw il-persuni il għaliex nafu xi ħsara ssir fil-fatt
meta niġġudikaw u nikkundannaw. Mhux biss f'moħħna, imma wkoll bil-kidba jew bil-fom. Tista' persuna verament iġġibilha ħajjitha infern bil-ġudizzji u kundanni li kultant ikunu mibnin ukoll fuq impressjoni li jkollok, fuq idea li jkollok tal-persuna. U għalhekk Alla qed jgħidilna ma niġġudikawx, ma nikkundannawx, inħallu dan f'idejh. Sa dan irridu noqgħdu attenti ma jfissirx li aħna meta nħarsu lejn dak li jiġri madwarna ħażin u tajjeb xorta. Fil-fatt Ġesu kien qal darba uża l-istess kelma, għalax ma tiġġudikawx intom stess x'inhu sewwa. Imma għamel id-differenza bejn li tiġġudika persuna kif inhi quddiem Alla l-qalb tagħha u bejn li taraf tiddistingwi il-ħażin bit-tajjeb li hu importanti. Jiena ma nistax inħares madwari jiġri x'jiġri ngħid jien ma niġġudikax. Immaġinak tkun responsabbli, pereżempju, anke ta' persuni u taf li qed issir xi ħaġa ħażina u flok tieħu passi tgħid jien ma niġġudikax. Hekk le, għax int tkun kompliċi ta' min qed jagħmel ħażen. Jekk inti tara sitwazzjonijiet pereżempju ta' serq, ta' frodi, ta' korruzzjoni, ta' tberbiq ta' flus, ta' abbuż. U flok tieħu passi u tgħid li l-ħażin u ħażin tgħid ma niġġudikax, tagħmel ħażin. Mhux għal dan qed jgħid Ġesu anzi jridna li narfu niddistingwu bejn dak li hu ħażin u dak li huwa tajjeb. Imma qed jgħid id-differenza hija altru qed nitkellmu fuq dak li qed isir, azzjonijiet li jsiru u altru fuq il-persuni. Il-persuna kif inhi quddiem Alla nħalluha f'idejh. Imma nużaw l-erf li jagħtina Alla biex kapaċi niddistingwu il-ħażin mit-tajjeb ħanażlu dejjem dak li hu tajjeb. U għalhekk Ġesu jgħidilna wkoll hawnhekk biex aħna naħfru u biex aħna nagħtu wkoll inkunu nixbħu lill-Missier fil-maħfra u fil-ġenerożità tiegħu. Jew nitolbu llum il-mulej nitolbuh biex ikompli jispirana b'din il-kelma tiegħu ħalli ngħixuha anki meta titlob minna sagrifiċċju biex aħna narfu ngħixu bħal ma jitrattana l-Missier, jiġifieri mimlija ħniena, kompassjoni, maħfra, imħabba u fl-istess waqt dejjem nażlu dak li hu sewwa u nwarbu dak li jkun ħażin biex nimxu ma' dak li jrid Alla. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej jkun mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna ma niġġudikawx, ma nikkundannawx il-persuni, nħalluhom f'idejk fil-ġudizzju tiegħek, imma nkunu ta' qalb ħelwa u umli nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jiena mulej biex narfu bil-qawwa tiegħek u bl-erf li tagħtina inti nażlu dejjem dak li hu sewwa, dak li joġob lilek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja dan iż-żmien fejn hemm tant konflitti u ġlied u tant nies li huma vittmi. Nitolbu speċjalment tal-vittmi tal-vjolenza tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem nkomplu nqożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja magħna sa tmiem naturali tagħha nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem mulej il-qaħħom fiħdanek għat il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Iftakru wkoll fil-morda, fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li għadin għall-kura barra minn Malta u dawk li għatuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk il-qatt tal-bit tagħna żomna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fejn nagħtihek mulej il-qatt tal-btana u ħlisna mill-ġibdiet ta' dil-art, int li sejħinna biex naqduk dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li żjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk ma' nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana inta salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-awmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu,
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mitxo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Ċanis, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jisħoq li jisu tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti
jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej għamel din it-qarbina tnaddafna miħtijietna u tejna inġarbu lena tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Kull pass li jmiss fis-servizz fih dan il-komunità tiegħek. L-Istitut tal-Formazzjoni Pastorali qed jistednuk tissieħeb f'diversi taħriġ li qed joffru, maħsuba li jkomplu jiffurmaw insara impenjati. Sew jekk l-involviment tiegħek isir xi ħdan parroċċa f'komunità lajkali, jew forsi int professjonist u tixtieq tifforma ruħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kura pastorali. Mal-PFI għandek l-opportunità li tapprofondixxi il-ħiliet tiegħek. Il-metodi tat-taħriġ huma diversi, kompletament wiċċ in wiċċ, online jew possibilità ta' taħlita bejn it-tnejn, blan li jakkomodaw ir-realtajiet tiegħek. L-iskema Get Formed hija opportunità ta' sussidju sa 70% tal-miżati. Issieħeb illum l-esperjenza li mhijiex biss taħriġ, iżda esperjenza li biha tikber b'mod holistiku fis-servizz tiegħek lejn l-oħrajn. Nofru dan ir-Rożarju talba għal paċi fid-dinja, speċjalment dawn iż-żminijiet ta' konfużjoni, ta' ġlied, tolbu mulej biex jagħtina dil-grazzja. Fisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kull jumatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kull jum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu għalina daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
u Ġesu offrina d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera l-wih kolla u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobsna ta' kull jum għatina l-lum affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għadisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera wih kollha u jniddawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kull jum għatina l-lum affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kibberk inti fost in-nisa berek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija umma tlopalina mid-imbin issew fis-sija tal-mewt tagħna għammen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan berek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrina dobietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenera weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Nikonsidraw fil-ħamis misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u għara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Mis-sinna ninti fis-smawiet itqaddes ismek tiri satnatek, ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kurju matina l-lum affrina d-nubietna bħalma nafru minnu ħatjarina daħalni fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrina dobietna ħarissa minnar tal-infern, u ġenera l-weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtiġu ħnina tijek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Li kinajtu għalli xaħna t-turufnatu li teva, li nitnidu aħna li nibkunu għalfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawar lejna dawk lajnin tijek tal-ħnina, u rina wara dan t-turufnament li l-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kurju matina l-lum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sinimma rik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiber kinti fost nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina.
Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qatar btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddisa Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Malla, itlob għalina, imqazza 14 bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, niżjed safja, itlob għalina, niżjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, blateba, itlob għalina, li tissoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull qima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mena ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kuba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-borda, itlob għalina, kien dal-bidimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li nkawtu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija Dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u nkawtu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Iraslu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Nitlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħsiena l-oħra li jġerru fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe stimalik ħarris għal-feddej u għarus għal-Verġni Marija. Li Alla f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħtina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob San għalina, Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Teodota Pisani, itlob għalina, intom għaddissin protetturi tagħna. itolbu l-Alla. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla jeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Rus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.